Matul dawn it-tlet ijiem fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, l-Għaqda Veterani Laburisti qed jospitaw il-Kungress tal-European Seniors Organization fejn qed tkun diskussa l-anzjanità attiva. Waqt li kien qed jindirizza dan il-Kungress, il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar l-importanza li nħarsu lejn l-anzjanità wkoll mill-lat femminili, hekk kif pajjiżna parti kbira tal-popolazzjoni anzjana hija magħmula minn nisa. Joseph Muscat qal li pajjiżna jeħtieġ li jkollu l-infrastruttura meħtieġa biex dawn ikunu jistgħu jgħixu ħajja attiva. Struttura flessibbli li ma tinkludix biss policies iżda anke valuri, mezzi u appoġġ biex in-nisa anzjani jkunu attivi. Joseph Muscat qal li r-rwol tan-nisa f'pajjiżna għandu jiżviluppa iktar għax ġeneralment ma jkunux parti mit-teħid tad-deċiżjonijiet anke fejn jidħol il-volontarjat. Din hija sfida li qed jaffaċċja pajjiżna u anke pajjiżi Ewropej l-aktar dawk tal-Mediterran.